Bħalissa għaddejjin ġmielhom l-aħħar preparamenti biex fi ftit sigħat oħra tibda l-maratona ġbir ta' fondi bris id-Dar tal-Providenza bl-isem ta' Festa ta' Ġenerożità. Aktar kmieni matul din il-ġimgħa waqt il-programm NetLive, id-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef spjega kif din il-maratona se terġa' tiġi organizzata taħt it-tinda fil-parkeġġ tad-Dar fis-Siġġiewi. L-Arċisqof Charles Scicluna se jqaddes qudiesa fid-9:09 ta' filgħodu fil-Kappella tad-Dar u eżatt wara jingħata bidu għal din il-Festa ta' Ġenerożità li se tixxandar fuq l-istazzjonijiet ewlenin fosthom Net Television bejn l-10 ta' filgħodu u nofs il-lejl. Matul il-ġurnata se jsir ukoll irkant online ta' xogħlijiet tal-arti li se jkunu wkoll esebiti fis-sala tad-Dar tal-Providenza. Se jkollna wkoll dakinhar esibizzjoni ta' iktar minn 100 biċċa xogħol tal-arti fis-sala prinċipali fejn il-kappella wieħed jista' jiġi jara wkoll hemm diversi xogħlijiet sbieħ ta' artisti uħud minnhom rinomati Maltin u anke xi wħud li għadhom jibdew huma ta' talent kbir ħafna. U se jkunu rkantati online fuq belgraviaauctions.com. Dawk li huma interessati jistgħu jidħlu minn issa stess, jistgħu jaraw dawn ix-xogħlijiet u min interessat jista' jirreġistra u jibda jibbidja minn issa stess. Fl-ewwel tas-sena mbagħad fil-għaxija jalaq l-irkant u ovvjament dawk li jkunu tefgħu il-bid tagħhom u rebħuha jistgħu jieħdu x-xogħol li jkunu bidjaw għalih. Father Martin Mikallef tenna li d-Dar tal-Providenza hi impenjata li tibqa' toffri servizzi residenzjali ta' kwalità lir-residenti hekk kif tibqa' taspira li tkompli ttejjeb kemm jista' jkun il-kwalità tal-ħajja tal-istess residenti. U saħaq li għalkemm is-servizz personalizzat lir-residenti huwa element importanti ħafna, l-objettivi tad-Dar tal-Providenza huma wkoll li r-residenti jkunu aktar inklużi fis-soċjetà u jipparteċipaw b'mod sħiħ fiha. Poplu Maltu għawċi jaf li aħna id-Dar ta' Providenza toffri residenza lil madwar 115 persuna illi jgħixu fid-djar differenti tagħna u kull persuna bħal ħadd ieħor għandha l-bżonnijiet partikolari tagħha, l-aspirazzjonijiet partikolari tagħha, x-xewqat tagħha u aħna nippruvaw nwieġbu għal bżonnijiet individwali ta' kull persuna. Biex tagħmel dan għandek bżonn ħafna affarijiet. Riżorsi umani, trasport, dak kollu li persuna tista' timmaġina li jkollha bżonn. Ma naqasx li Father Martin jgħaddi l-appell tiegħu lill-pubbliku għall-għajnuna hekk kif semma l-ispejjeż li għandha d-Dar tal-Providenza ta' kull sena fejn dejjem ikun hemm bżonn li jissaħħaħ l-investiment fir-riżorsa umana, xiri ta' apparat ġdid, manutenzjoni u proġetti ġodda kapitali li jkomplu jtejbu s-servizz mogħti mid-dar kif ukoll ftuħ ta' djar oħra fil-komunità. Fil-fatt, id-dar għandha bżonn madwar 6 miljun u nofs euro kull sena. U allura biex nagħmlu dan għandna bżonn ħafna flus, madwar 6 miljun euro u nofs illi dawn jintużaw biex is-servizzi tagħna jkunu servizzi tal-ogħla kwalità u li jwieġbu kif diġà qed tal-bżonnijiet partikolari ta' kull persuna. Apparti l-ispiża rikorrenti biex tmexxi d-dar, bħalissa għaddej ukoll rinnovar f'Villa Papa Giovanni fejn diġà beda xogħol fuq wieħed minn 4 appartamenti li mistenna jitlesta s'April li ġej. B'hekk ir-residenti se jkunu jistgħu jerġgħu jidħlu fil-post tagħhom u jsibu post aktar modern b'aktar kumditajiet li jwieġbu għall bżonnijiet individwali tagħhom.